Il-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali fi ħdan Festivals Malta li lan tagħha huwa li tfakkar lil poplu Malti u Awċi l-ġrajiet li sawruh bħala nazzjon se tkun qed tippreżenta dokumentarju dwar il-100 sena minn meta l-innu Malti nkiteb u ndaq għall-ewwel darba fl-1922 fit-Teatru Manuel. Dan id-dokumentarju ttella bil-parteċipazzjoni tal-Akkademja tal-Malti, id-Dipartiment tal-Istorja fi ħdan l-Università ta' Malta b'riċerka li saret fl-arkivi li għandna f'Malta. Il-klim semitiku mirqum tal-versi tal-innu Malti nkiteb minn Duncan Msajla fil-waqt li l-mużika tiegħu hija kompożizzjoni ta' Robert Sammut. Il-poeta nazzjonali Malti kien niseġ l-istorja ta' kif u għaliex kien inkiteb l-innu Malti fil-gazzetta ta' dak iż-żmien Il-Berqa. U jsemmi l-fatt li dan l-innu inkiteb anki skont iċ-ċirkustanzi li l-pajjiż kien għadu kif għadda minnu dak iż-żmien. Iltqajna maċ-ċermen tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali fi ħdan Festivals Malta li Gawċi fejn tlabnieh jimraħ aktar dwar dan id-dokumentarju dwar l-innu nazzjonali tal-Gżejjer Maltin. Huwa importanti li bħala FCN aħna nimxu id fit ma' storiċi u daw kollha li studjaw l-istorja tagħna biex nippruvaw noħorġu l-informazzjoni ta' x'veru ġara. Għax dan mhijiex sempliċi ta' storja bajda jew sewda, hija storja griża fejn qegħdin nitkellmu li fl-1921, 22, anke 23 Malta kienet għadha kif ħarġet mis-7 Ġunju. X'kenna fil-Parlament, min kienet imexxi lil Malta u x'kien il-bżonn li l-Maltin ikollhom l-innu tagħhom. Kienu jħossu għadin dan in-noqqas, kienu jħossu li għandhom bżonn ikunu bħal dawk l-Ingliżi jew noqogħdu ndoqqu il-God Save the King. U dan id-dokumentarju ħajfakkarna, ħajallimna li iva missirijietna kellhom qaċċ li huma wkoll ikollhom innu nazzjonali għax huma nazzjon u kull nazzjon ħaqqu u jistħoqlu li jkollu dan l-innu biex il-koll nkunu nistgħu inkantawh u niftakru li aħna Maltin. Id-dokumentarju l-innu Malti se jkun qed jixxandar fuq One fil-ġranet li ġejjin.